F'rikors li ressaq b'urġenza fil-qorti f'Lulju tas-sena l-oħra, l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Qada Repubblika Jason Azzoppardi kien iddikjara jew aħjar ivvinta li kien għadu kemm ingħata informazzjoni sensittiva li tikxef ir-rekit ta' 18,000 karta tal-identità falsa. Fl-aħħar jimxita fil-qorti mill-Pulizija wrid li kien hemm bis-7 karti tal-identità falsifikati u dwarhom għaddejja kawża kontra żewġ persuni. Il-gidba ġuramentata tiegħu wkoll tirredikola hekk kif l-aħħar jimqal li ħadd qatt ma sema l-ammont ta' 18,000. Iżda waqt li din l-invenzjoni tiegħu wkoll kellha umora qasir bħal ħafna gideb oħrajn fejn irid jgħaddi minn martirju anke lill-Ministri Laburisti u l-familji tagħhom, sa dan it-tant Azzoppardi laħaq bellaħħal il-Partit Nazzjonalista, inkluż il-kap Bernard Grech innifsu. Azzoppardi isset jipprova jċekkel l-imbarazzament personali u r-rabja kontrih li rnexxielu jqanqal fil-Partit Nazzjonalista. News ukoll kixef kif l-aħħar jiem Azzoppardi wkoll inqabad mill-midja soċjali personali tiegħu fejn tkellem dwar skandlu li fih hemm involuti 18,000 ID card. Dan minn barra li f'intervista mal-Lavin Malta bis-soltu pożi u tentattivi ta' xi ħadd li għadda mill-proċessi ta' qdusija qal hekk. Ġifieri nifhmu ftit ix-xokk lis-sistema hawn nitkellmu fuq eluf ta' nies. Eluf kbar ta' nies li rċevew ingħataw minn Identity Malta